L-informazzjoni ġdida li wasslet biex il-ġimgħa l-Gvern jerġa' jiftaħ l-inkjesta dwar il-konkrit f'Mater Dei tkopri aspetti differenti. Ta' iktar informazzjoni dwar dan il-Ministru għas-Saħħa Konrad Mizzi fil-programm ċara. Waslet inna żewġ tip ta' informazzjoni. Waħda minnhom kienet informazzjoni fuq it-testijiet tal-konkos kif kienu siru u mant min u hemm konferma ċara għal daqstant minħabba l-ixju tal-frodi importanti li l-inkjesta tħares liha, ġifieri dik number 1 fuq it-testijiet tal-konkos u setejna biex immorru wara minnu responsabbli. U it-tieni punt ta' informazzjoni kienet ittra importanti ħafna wkoll li saret fin-1996 fil-bidu tan-96 fejn kien hemm biċċar miktub li l-konkrit il-livell tiegħu kien ħażin ħafna. Informazzjoni importanti li se tkun analizzata u moddija lill-Pulizija. Barra minn hekk il-Ministru żied jgħid li l-Gvern qed jirċievi wkoll informazzjoni fuq affarijiet oħra bħal air conditions, il-bibien u soqfa ħżiena. Għaldaqstant ħeġġeġ li l-iktar nies biex jiġu l-qudiem jekk għandhom xi informazzjoni. Fakkar kif illum hemm il-liġi tal-whistleblower u min jagħti t-tarif ikun protett. Il-Ministru Mizzi nnota kif il-kwistjoni tal-konkrit f'Mater Dei qed tkun diskussa mal-kuntrattur imma mhux biss. Din il-ġimgħa bdew ukoll interface politiku tal-ogħla livell bejn Malta u l-Iżvezja. Qed nitkellmu mal-Gvern Żvediż fuq dan ukoll. Ġifieri qed niżertjaw ħafna pressure. B'hekk b'diskussjonijiet ta' livell għoli mal-Gvern Żvediż tinxteħed iktar pressjoni fuq il-kuntrattur. Ir-rapporti tekniċi għalhekk ma pubblikajnihomx kollha qed pratikament qed jiġu finalizzati u se mmorru flimkien mal-Attorney General. L-Attorney General se jirrappreżentana flimkien ma' law firms u tim b'saħħtu u se mmorru tuten ngħidlek għalihom. Ġifieri għall-iskans ta' joint venture. Quddiem dikjarazzjonijiet tal-kelliema tal-Partit Nazzjonalista għas-Saħħa Klodet Buttigieg li ddifendiet kemm felħet esponenti tal-Partit Nazzjonalista, il-Ministru Mizzi fakkar ukoll li r-responsabbiltà mhijiex biss teknika. Però din il-kompetenza hija kompetenza ta' gvernijiet nazzjonalisti. Intom ħloqtuha bħala gvern nazzjonalista, aħna sibniha, aħna nsolvuha, aħna se nirranġaw l-isptar, mhux se nieħdu 15-il sena laqqas 10 laqqas 5, se neħdu ftit snin u se nżiduhom is-sodod.